L-ekonomija l-ħadra mhijiex sempliċement li tiżra ftit siġar. B'dokument approvat mill-Gvern tnidiet l-aħħar fażi ta' konsultazzjoni pubblika dwar l-ewwel strateġija u pjan nazzjonali ta' azzjoni dwar l-ekonomija l-ħadra. Dokument u pjan li bih titwettaq wed oħra tal-manifest elettorali u tal-budget għal din is-sena. Din hija t-tieni darba li l-pubbliku qed jintalab jagħti l-opinjoni tiegħu għal dan id-dokument li jiġbor fih 53 proposta imqasma fuq 9 setturi. Dan fi proċess ta' konsultazzjoni wiesa li bdiet f'Novembru 2013 bl-għajnuna ta' esperti internazzjonali, partijiet interessati, is-settur privat, dak governattiv u entitajiet oħra. Dan biex fi kliem il-Ministru għall-Ambjent u l-Iżvilupp Sostenibbli Leo Brincat, ir-rakkomandazzjonijiet ma jkunux biss lista ta' xewqat sbieħ imma proposti konkreti. Fost l-azzjonijiet proposti fid-dokument insibu li jittieħdu miżuri għal promozzjoni tal-iżvilupp sostenibbli fl-edukazzjoni, studju u implementazzjoni fit-titjib fil-ġbir tal-ilma tax-xita, studji għal mezzi ta' trasport alternattivi bil-baħar, otjiet għax-xiri ta' rota, analiżi tat trasport tal-iskejjel, qalba tal-vetturi tal-Gvern kif ukoll promozzjoni għall-użu tal-autogas, titjib fis-sistema ta' trasport tal-linja inkluż trekking tal-karozzi u apps apposta, titjib fis-sistemi tir-irrigazzjoni għall-bidja, tisbieħ ta' ġonna pubbliċi, il-ħolqien inċentivi għal kumpaniji għal sistemi li jniġsu inqas, il-ħolqien ta' protokoll dwar standards ambjentali fil-bini u titjib f'binjiet eżistenti biex jitnaqqas l-impatt ambjentali. Brincat tenna li minkejja li l-Gvern irid imexxi bl-eżempju anke l-privat għandu sehem xjagħti, sehem li jista' jfisser ukoll kompetittività ikbar u iżjed qlieħ għall-istess kumpaniji. Din hija viżjoni għat-tul, biss biex tivnexxi ikun hemm bżonn is-sehem ta' kulħadd. U anke fuq livell governattiv, kull ministerju qed jagħti s-sehem u l-input tiegħu. Aħna nemmnu li fl-aħħar mill-aħħar hekk tivnexxi u titħaddem kif suppost mhux ingawdi jew int, tgawdi s-soċjetà ġenerali u l-iktar ħaġa toħroġ minn fuq tkun il-kwalità tal-ħajja. Għalkemm ma teżistix definizzjoni waħdanija ta' green jobs, Brincat sostna li fil-kuntest ta' pajjiżna dan m'għandux ifisser xogħol fil-qasam ambjentali, imma kull xogħol mibni fuq l-aqwa prattiċi ambjentali li jniġsu inqas u fejn possibbli jsaħħhom u mhux idajfu l-ambjent.